Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun mutur sabiex inġustizzja ssir u ssir ma' kulħadd. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif għat-tieni darba fi 3 ijiem Robert Abela prova jieħu l-mertu fejn bl-aktar mod ċar m'għandux dan brabta mal-arresti li seħħew u l-iżviluppi li kellna din il-ġimgħa fil-qorti. Ara ma nilludux ruħna li wasalna għaw bis-saħħa tal-Gvern jew bis-saħħa ta' Robert Abela. Illum wasalna għaw bis-saħħa u bil-konvinzjoni ta' dawk il-persuni tal-Partit Nazzjonalista, tas-soċjetà ċivili u ta' dawk kollha li baqgħu jippersistu biex l-investigazzjoni tibqa' għaddejja biex l-affarijiet jitilgħu fil-wiċċ. Fil-waqt li wara solidarjetà mal-familja ta' Daphne Caruana Galizia huwa sostna li Robert Abela m'għandux jindaħal fix-xogħol tal-Korp tal-Pulizija u għandu jibqa' jħalli l-Korp iwettaq il-ħidma tiegħu fil-libertà. Bernard Grech insista li l-Gvern ta' Robert Abela għandu mannara fuq rasu wara snin ta' nuqqasijiet mill-kuriduri ta' Kastilja bir-reputazzjoni ta' pajjiżna tingħata majnata wara l-oħra kawża tal-klima ta' impunità trasmessa mill-ogħla karigi fil-Gvern. U insista li minkejja t-tajjir u t-teddid personali li rċevew membri tal-oppożizzjoni dawn baqgħu jippersistu biex illum imxejna pass ieħor il-qudiem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li wasalna saw minkejja tentattivi mill-ogħla saffi tal-poter tal-pajjiż sabiex ifixklu l-investigazzjonijiet u għatenna li għatfadal investigazzjonijiet xi jsiru. Jidher li f'daqqa waħda hemm maġla biex il-Prim Ministru jgħid li dan il-każ huwa magħluq. Meta huwa fatt li għad baqa investigazzjonijiet li għad iridu jsiru anki fid-dawl tax-xhieda li ngħatat u ta' dak li għad jew jista' joħroġ. Dad-delitt jingħalaq meta ssir ġustizzja ma' kull min kien involut fid-delitt. Meta ssir ġustizzja ma' kull wieħed u ma' kull min kien involut fl-ostruzzjoni tal-ġustizzja jew fit-tentattivi ta' cover-up dal-każ ikun magħluq meta ssir ġustizzja ma' min għadu jgawdi mill-flus tal-allegat mandat tal-qtil. Bernard Grech qal li l-Prim Ministru Robert Abela ma jistax jibqa' jitkellem isu qatt m'għamel parti mill-gvernijiet tal-Partit Laburista tal-aħħar snin immexxija mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Robert Abela ma jistax jitkellem qisu ma kienx parti mill-Gvern Laburista tal-aħħar 8 snin. Robert Abela kien jattendi il-kabinett meta l-Gvern immexxi mill-predeċessur tiegħu għamel minn kollox biex jatti u jfixkel il-kors tal-ġustizzja. Intant wara li Rosjen Kutajen riżenjat mill-kariga ta' segretarju parlamentari sakemm jitlesta r-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, Bernard Grech insista li din hija turija li Abela falla test ieħor għax ma kellux kuraġġ jaġixxi mill-ewwel għal darb'oħra reattiv għall-Partit Nazzjonalista u s-soċjetà ċivili.